Il-Kumpanija Internazzjonali Weaver għażlet lil Malta bħala l-bażi Ewropea l-istudju kreattiv tagħha b'investiment ġdid se jkompli jsaħħaħ ir-rwol ta' pajjiżna fl-industrija diġitali u dik tal-kreattività. Dan ħabbar mill-Ministru responsabbli mill-Ekonomija Silvio Schembri waqt il-ftuħ tal-Startup Festival għal din is-sena fil-Monte Cristo Estate. Bħal farruġ il-ħamis filgħodu, Weaver tispeċjalizza fi proġetti diġitali u kienet ukoll responsabbli biex filmata animat ġabret minn 1000 sena ta' storja Maltija fl-espożizzjoni ta' pajjiżna waqt il-World Expo din is-sena f'Osaka l-Ġappun. Rajt idejat li jmorru f'sistemi ta' saqqijiet ġodda uniċi, sistemi ta' knee replacement, sistemi ta' medical devices, dawn affarijiet li aħna rridu nkollu nippromovu nagħtu l-opportunitajiet li żgħażagħ tagħna li mhux sempliċement isibu xogħol imma jibdew negozju tagħhom ħalli jkomplu javvanzaw il qudiem u anke jesportaw il-prodott Malti għal barra minn Malta. L-investiment ġdid kien possibbli wkoll wara l-inawgurazzjoni jumejn ilu tal-High Performance Computer f'pajjiżna mill-Prim Ministru Roberta Bela fid-dieħa BMT, iċ-Ċentru Ewropew għall-Innovazzjoni Diġitali ta' Malta. Dan is-supercomputer beda joffri bl-ħlas teknoloġiji tal-AI, cloud u computing avvanzat lil startups u negozji żgħar u medji lokali li qabel kien ikollhom imorru barra minn xtutna bi spiża ta' madwar 25,000 euro. Waqt il-ftuħ tal-5 edizzjoni ta' Startup Festival Malta, l-Ministru Schembri semma l-iżvilupp sinifikanti fl-aħħar snin tal-ekosistema ta' startups pajjiżna b'appoġġ qawwi lil Malta Enterprise li fl-aħħar 5 snin għenet iktar minn 190 startup. Is-Startup Festival organizzat mill-istess Malta Enterprise għal sena oħra tiraqqas startups, investituri, studenti u esperti u joffrilhom pjattaforma networking, idejat ġodda u opportunitajiet ta' investiment f'setturi innovattivi bħal fintech, l-AR, VR, il-biotech u l-ekonomija blu. Bl-appoġġ ta' miljuni ta' euro f'fondi disponibbli mill-Gvern, Malta qed tkompli ssaħħaħ il-pożizzjoni tagħha bħala ċentru ewlieni ta' innovazzjoni u investiment. Dan kif ukoll wara l-istħarriġ mill-kumpanija rinomata EY ippreżentat l-erba' fejn instab li ma' 80% tan-negozji qed jaraw lil pajjiżna bħala attrajenti għall-investiment dirett barrani. Skont l-annesso Malta ra tkabbir sostanzjali fl-investiment dirett barrani s-sena li għaddiet li b'kollox laħħaq mal-480 biljun euro, dan fisser żieda ta' kważi 23 biljun fuq l-2023.